Therese Komodini Kakija hija l-ewwel deputata nazzjonalista li ħarġet fil-beraħ kontra Adrian Delija għalkemm One News huwa infurmat li hemm ferm iżjed fosthom id-deputati tal-Blue Heroes li qed jużaw l-aħħar ġlied fil-Partit Nazzjonalista sabiex ikomplu jippressaw lil-kap Bernard Grech ħalli jiġi eliminat darba għal dejjem Adrian Delija. Dan wara li Delija l-erba' mar il-qorti biex jiftaħ libell lil Lavi Malta. Dak is-sit li saf ftit tal-jimilu kien jitmexxa minn Chris Perigin, illum strateġista ta' Bernard Grech. Komodini Kakija ħarġet tattakka lil Adrian Delija u tiddefendi lil Lavi Malta. Is-sit imsemmi irrapporta li Delija kien qed jibgħat messaġġi lis-suspettat mandant fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja Jorgen Fenech waqt diskussjoni fil-Parlament wara li sar magħruf li Fenech huwa s-sit tal-kumpanija 17 Black. Delija ċaħad dan u kien għalhekk li mar il-qorti biex jiftaħ libell. Iżda Komodini Kakija wieġbet lil Delija taħt kitba li fiha l-eks kap nazzjonalista ħabbar li fetaħ il-kawża ta' libell. Komodini Kakija li sa sena ilu ridet tkun kap tal-oppożizzjoni flok Adrian Delija ikkundannat l-aġir ta' Delija u sejħitlu bħala attak fuq il-medja, f'dan il-każ il-Lavi Malta. Sa issa il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech ma ħaritx jiddefendi lil Delija wara l-allegazzjonijiet irrappurtati fuqu u saħansitra fil-bulettin tal-aħbarijiet tal-istazzjon tal-partit laqqas ġiet irrappurtata l-aħbar li Delija mar jiftaħ libell. Is-sorsi tagħna għalunna li dan il-fatt urta mhux ftit lin-nies ta' Delija u xi deputati li għadhom iħossuhom parti mill-fazzjoni ta' Adrian Delija. Dawn qed ifakru wkoll f'dak li kitbu tas-Civil Society Network li jkunu fil-protesti ma' tar-Repubblika u Manuel Delija. Fil-fatt tas-Civil Society Network ftaħru li l-Partit Nazzjonalista mhux jaqbeż għal Adrian Delija.